Kif intom? Illum qed nitkellmu fuq minnu Ġesu. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li segwuna. Qari mill-ktib tal-Ġenesi. Il-Mulej Alla sawar il-bniedem mit-trab tal-art u nafaħlu fim nifseħ nifs il-ħajja u l-bniedem sar ħlejqa ħajja. U l-Mulej Alla ħawel ġnien fl-Eden, in-naħa tal-Lvant u qiegħed hemm il-bniedem li kien sawar. U l-Mulej Alla nibbet mill-art is-siġar kollha li jpaxxu l-għajn u bnina l-ikel. U s-siġra tal-ħajja f'nofs il-ġnien u s-siġra ta' tarif it-tajjeb u l-ħażin. Is-serb kien l-aktar wieħed li jilħaqlu fost l-annimali selvaġġi kollha li kien għamel il-Mulej Alla. U qal lill-mara: tassew li Alla qalilkom la tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien. U l-mara wieġbet lis-serb: mill-frott tas-siġar fil-ġnien nistgħu nieklu, imma mill-frott li hemm f'nofs il-ġnien Alla qalilna la tiklux minnu u lanqas ma għandkom tmissuh inkella tmutu. U s-serb qal lill-mara: le, żgur ma tmutux, imma Alla jaf li dakinhar li tieklu minnu jinfetħu għajnejkom u ssiru bħala Allat li jafu t-tajjeb u l-ħażin. U l-mara rat li s-siġra kienet tajba l-ikel u tiġbdek fil-għajn u s-siġra tħajrek biex tikseb id-den u ħadet mill-frott u kielet. Imbagħad tat ukoll il-żewġa li kien magħha u kiel u nfetħu għajnejhom it-tnejn u ntebħu li kienu għerja u ħietu weraq tat-tin u għamlu ħeżma. Ħenna għalina Mulej, għaliex dnibna. Ikollok ħnina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor tal-ħnina tiegħek ħassar ħtijieti. Aħsilni kollni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Ħenna għalina Mulej, għaliex dnibna, għax jien narafhom ħtijieti, id-dnub tiegħi dejjem qudiemi. Kontrik biss jiena dnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Ħenna għalina Mulej, għaliex dnibna. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabnix minn quddiemek, tneħħix minni l-ispirtu qaddis tiegħek. Ħenna għalina Mulej, għaliex dnibna, rod li lena tas-salvazzjoni tiegħek u bi spirtu qalbin wettaqni. Iftaħ li xuftejja Sidi u fammi xandar it-tifħir tiegħek. Ħenna għalina Mulej, għaliex dnibna. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti kien permezz ta' bniedem wieħed li fid-dinja daħal id-dnub u permezz ta' dnub il-mewt. U hekk il-mewt laħqet il-bnedmin kollha. Għax kollha dinbu, għax jekk minħabba fil-ħtija ta' wieħed waħdu saltnet il-mewt, permezz ta' dak il-wieħed, aktar u aktar dawk li jirċievu l-kotra tal-grazzja u d-don tal-ġustizzja għad isaltnu fil-ħajja permezz ta' wieħed li hu Ġesu Kristu. Mela kif bil-ħtija ta' wieħed waħdu waslet il-kundanna fuq il-bnedmin kollha, hekk ukoll bl-opra tal-ġustizzja ta' wieħed waslet lill-bnedmin kollha il-ġustifikazzjoni tal-ħajja. Għax kif bid-disobbedjenza ta' bniedem wieħed il-ħafna saru midinbin, hekk ukoll bl-ubbedjenza ta' wieħed il-ħafna jsiru ġusti. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex ix-xitan iġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl, u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resaq it-tentatur qallu: jekk inti bin Alla, ordna li dan il-ġebel isir ħobż. Iżda Ġesu jieġbu: hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza. Qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu: jekk inti bin Alla, inxteħet għal isfel, għax hemm miktub li lill-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfgħuk, ħalli ma taħbadx riġlek ma xi ġebla. Qallu Ġesu: hemm miktub ukoll, iġġarrabx lill-Mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra, ix-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-salt kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu: dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu: itlaq xitan, għax hemm miktub li l-Mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Illum hu l-ewwel ħadd tar-Randan. Matul ir-Randan aħna niftakru li l-aktar ħaġa importanti li ġie jagħmel Ġesu kienet li jmut għalina.
u għallem u wettaq mirakli, imma aktar importanti minn hekk u sar sagrifiċċju, il-ħaruf ta' Alla. Il-Vanġelu tal-lum jitkellem dwar it-tentazzjonijiet li Ġesu ħabbat wiċċu magħhom fid-deżert, meta x-xitan jipprova jwasslu biex jiġħad il-missjoni tiegħu. L-ewwel, ix-xitan jgħidlu ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Ġesu żgur li kien bil-ġuħ għax kien ilu 40 jum ma jiekol, imma l-missjoni tiegħu mhix sempliċement li jipprovdi l-ikel għalih innifsu u għall-oħrajn. Veru l Ġesu tema lil folol imġewħa, imma l-problema ta' dnub hija akbar mill-ħtieġa tagħna tal-ikel, l-ilma u l-ken. L-ikel u l-ilma u l-ken isalvalna ġisimna imma mhux ruħna. Allura Ġesu jgħid, il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, imma b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Aktar importanti li nitrejqu bil-kelma ta' Alla milli bil-ħobż fiżiku. It-tieni, ix-xitan jieħu lil Ġesu fuq il-quċċata tat-tempju. Il-tempju kien iċ-ċentru tal-kultura u l-politika, kien l-aktar post importanti. U allura li toqgħod fil-quċċata tiegħu ifisser li int l-aktar persuna importanti. Kieku Ġesu kellu jaqbes minn fuq it-tempju u kulħadd jarah jiġi merfuħ mill-anġli, kien ikun l-aktar persuna ammirata. Veru l-Ġesu għamel mirakli qudiem in-nies, imma ma kienx qed ifittex il-fama. Le, u jispiċċa quddiem kulħadd mislub bħala kriminal. Din hi l-missjoni tiegħu. Fl-aħħar nett, ix-xitan jieħu lil Ġesu fuq il-quċċata ta' muntanja u joffrilu s-saltiniet kollha tad-dinja. Li jsir sultan ta' din id-dinja kien ikun dnub u ma kienitx il-missjoni ta' Ġesu. Ġesu jsir sultan permezz tas-salib, mhux bl-armati u l-flus u l-poter tad-dinja. Lan tiegħu mhux li jipprovdi l-ikel jew jagħmel il-mirakli jew jigverna bl-armati. Dan ir-Ramadan ejjew niftakru li Ġesu hu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!